l-autorità tal-pjanar fetħet il-konsultazzjoni pubblika dwar revizjoni fil-pjani lokali tal-2006 biex timbidel il-politika dwar il-żona tal-baja pittoreska ta' ir il-Rummin fil-limiti tal-Ala Għawdex, kif imwiet mill-Prim-Ministru Robert Abela i xar li għadda. Fuq il-websajt uffiċjali tagħha l-awtorità ta qalet li l-Gvern talaba tibda l-proċess fil-pjani li bl-aktar mod kontroversjali kien ir-reveda l-Gvern Nazzjonalista 17-il ilu. Fl-10 ta' li għadda waqt żjara fuq il-post il-Prim Ministru kien li fil-ġimgħat ta' wara kien se jibda l-proċess biex isiru l-bidlit fil-liġijiet tal-ippjanar biex il-Gvern jissiġilla l ċertezza u s-serħan il-moħħ li ħondu ir-rummin ma jkun żviluppat fil-pass li jmiss għal ħarsin tal-post. Il-konsultazzjoni pubblika li se tibqa' miftuħa sal-aħħar li ġej titrat tal proponiment biex forma tas fi fiż-żona ta' Hondo tiġi projbita u fil-futur is-sit ikun jista' jintuża biss għal proġetti ta' forestazzjoni. Mill-proċess demokratiku se jkun mistenni joħorġu l-parametri eżatt tal-art fejn se tkun tapplika l-policy il ġdida fejn u kif għandu jsir kull tip ta' forestazzjoni u biex jiġu eliminati jew emendati l proviżjonijiet kollu ħrajn fil-pjan lokali tal-2006 li jitqiesu konflingenti mal-mir il-ġodda. Ix-xar li għadda wara l-qorti ċaħdet l-aħħar proġett propost mill-privat fuq is-sit, il-Prim Ministru kien spjega l-Gvern se jkun lura dak li missu masarqat. Iġifiri li fl-2006 daħlet bidla fil-pjan lokali li f-facilitat li jista' jsir żvilupp f f'ħondo. un nota li prinċipju f f'ħidmet dan il-Gvern kien dejjem konsistenti kontra żvilupp fil-post, anke kif kien imwiet fil-manifest elettorali Malta flimkien u kif għal aktar minn 20 sen ilu jaħdem is-sint kollaburist tal-lokal Paolo Butiġiċ. Il-Prim Ministru kien qal ukoll id-direzzjoni li s tgħat il-Gvern ibidla oħra importanti li titpreserva l-gżira Uċija fl-interess tal-familja Uċinu Maltin il tal-Ala, għal kemmi l 2013 il-qoddim id-deċiżjonijiet kollha tal-autorità tal-Penaru tal-Qrati dejjem ċaħdu kull proposta ta' żvilupp fondoq għatmem m'hemm jżomm li tidħol applikazzjoni oħra. Sedan dan it tanti is-sottomissjonieri f'din il-konsultazzjoni pubblika li trid tiggarantixxi li fondoq ma jsir l-ebda żvilupp jekk dak ta' forestazzjoni għandhom b b'email fuq is-sit tal-Awtorità tal-Ipjenar.